Il-Gvern iffirma ftehim mal-Fondazzjoni Carvella sabiex din tipprovdi appoġġ psikoloġiku professjonali li tfal li jkollhom lill-ġenituri jew xi qarib ieħor marit serjament. Dan il-ftehim se jwassal biex il-Fondazzjoni tirċievi 226,000 euro fuq medda ta' 3 snin. Il-Fondazzjoni Carvella li tfakkar lil dak li tant wera kuraġġ meta ħabbat wiċċu ma' marda kifra li ħaditlu ħajtu ilha miftuħa sa minn Mejju ta' 5 snin ilu u llum topera minn dawk li kienu stalil fuq wara tal-Palazz ta' Sant'Anton. Kif sostniet il-ko-fundatriċi u chairperson ta' din il-fondazzjoni, hemm missjoni importanti li din il-fondazzjoni qed taqdi biex it-tfal li jbatu wkoll għax jaraw lil dawk li jieħdu ħsiebhom jaqtaw lura minħabba l-mart jibqgħu jirċievu l-wens matul perjodi diffiċli. Aħna niftu 3 darbit fil-ġimgħa, 2-4 il-ġimgħa, wara l-ħin tal-iskola nippikjawhom mill-iskola jew mid-djar tagħhom it-tfal, u nġibuhom hawnhekk ġewwa ċ-ċentru tagħna. U mbagħad ikun hawn volontira li jgħinuhom biex jagħmlu l-homework, intuhom jieklu wkoll, u mbagħad wara nagħmlu attivitajiet differenti. Ngħinuhom ħafna wkoll fejn jidħol is-psychological support, kemm bħala group work, kemm bħala one-to-ones. Għandna wkoll youth worker li tiġi darba fil-ġimgħa tagħmel session ma' tfal ukoll. Ma setax jonqos li għall-fondazzjoni din l-għajnuna professjonali mill-Gvern tkun tfisser mitqlu deb. Dan huwa jum importanti ħafna għall-fondazzjoni, għandna serħan tal-moħħ li psychological support ħajjiġi mħallas u hekk it-tfal nafu li s-servizz psikoloġiku sa jibqa' għaddej. Preżenti għall-iffirmar kien hemm il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon li saħaq li dan il-ftehim huwa wieħed minn 40 Public Social Partnership li l-Gvern għandu. Spjega kif in-nefqa tal-Gvern biex jipprovdi l-għajnuna biex ikollna soċjetà aħjar din is-sena qed tiżdied b'2 miljun euro. Dis-sena biss fuq il-PSPs, fuq il-Public Social Partnerships biss minn 10 miljuni tela ftit iktar minn 12 miljun. Dawn minn barra wkoll jkollok fondi li jinġibdu minn sorsi oħra illi pereżempju bħadd id-diżabilità. Jien qed nitkellem biss fuq dawk li huma Public Social Partnerships fejn il-Gvern naħseb hekk għandna nagħmlu kollha kemm aħna naħdmu flimkien ma' qdiet oħrajn biex intejbu s-soċjetà tagħna. Huwa faħħar il-ħidma li qed jagħtu ħafna mill-volontiera mingħajr ma jitolbu xejn lura u ħeġġeġ biex aktar persuni ma jiddejqux ifittxu l-għajnuna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.